L-4 filgħaxija l-pulizija arrestat it-tieni persuna brabta mal-qtil doppju f'Taslima biex bekk waslet pass eqreb sabiex issolvi kompletament dan il-każ. It-tieni suspettat li ġie arrestat fil-Gżira huwa Viktor Dragomanski, raġel mill-Maċedonja li joqgħod Taslima u li qed ikun irrapportat li jaħdem bħala bouncer f'Paċeville. Fi stqarrija ftit sigħat wara l-arrest, il-pulizija spjegat li kellha informazzjoni li persuna involuta fl-omiċidju doppju ta' 18 ta' Awwissu kien qed jistaħba ġewwa lokanda fil-Gżira. B'din l-informazzjoni l-pulizija wettqet is-sorveljanza meħtieġa sabiex għal ħabta ta' 11 tal-4 filgħaxija iċċirkondat il-post u bdiet l-operazzjoni tal-arrest. Fil-fatt l-istqarrija tal-pulizija ikkonfermat l-istorja ta' One News fejn fiha ġie spjegat kif Dragomanski prova jaħrab lill-pulizija meta marru biex jarrestawh. L-arrest sar bejn Taslima u l-Gżira. Dan l-istazzjon żvela li malli sar jaf bil-preżenza tal-pulizija, it-tieni suspettat fil-qtil ta' Dr. Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski qabeż minn xi bjut u galleriji sabiex jipprova jaħrab. Dan huwa t-tieni suspettat li nqabad brabta mal-qtil tal-koppja f'Taslima. Kien it-tlieta wara nofsinhar li l-pulizija wettqet rejd fil-Furjana fejn fiha arrestat lil Daniel Muka. Fil-fatt mhux qed ikun esklus li kien Muka nnifsu li seta' kixef il-post li fih kienet jistaħba Dragomanski waqt l-interrogazzjoni li kellu mal-pulizija. Interrogazzjoni li ħadet sigħat twal u li fiha Muka mhux dejjem ikkoopera mal-pulizija.